L-ewwel qari. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram, niżel fil-Ġordan u għodos 7 darbiet bħalma qallu Eliżew, il-bniedem ta' Alla. U ġismu reġa' sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura għand Eliżew, il-bniedem ta' Alla, u kull min kellu miegħu. Daħal, waqaf qudiemu qallu: Ara, issa naf, iva, li ma hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha ħlief Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. U qallu Eliżew: Daqskemm hu ħaj il-mulej li lilu naqdi, jien ma nieħu xejn. U ma ħadulux, għad li ieħor issikkaħ ħafna. Għalhekk Naaman qallu: La ma tridx nitolbok li tingħata lill-qaddej tiegħek tabija ta' 2 bawla ħamrija, għax il-qaddej tiegħek mhuwiex se jagħmel iżjed sagrifiċċji tal-ħruq u offerti lil allat oħra jekk mhux lill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnuż. Għannu lill-mulej għannja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnuż. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnuż wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnuż. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnuż. It-tieni qari. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li jita' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Dini kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu, qatt ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar, qatt insaltnu miegħu wkoll. Jekk niġħduh, jiġħadna hu wkoll. Jekk nonqsu mill-kelma li tajna, hu jibqa' jżomm kelmtu, għax hu ma jistax jaqarraq bih innifsu. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġara li huwa u sejjer lejn Ġerusalemm, Ġesu għadda minn bejn is-Sammarija u l-Galilija. Kif kien dieħel f'raħal, iltaqgħu miegħu 10 tirġiel morda bil-lebra, waqfu l-bogħod minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu, Mgħallem, ikollok nina minna. Kif rom, qalilhom: Morru uru rwieħkom lill-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom, kif ra ruħu mfejjaq, reġa' lura jgħajjat u jfaħħar lil Alla. Inxteħed wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. Ġesu qabad u qal: Mhux l-10 fiequ mill-lebra, fejn huma d-9 l-oħra?
Ma kien hemm ħadd minnhom li raġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla ħalli f'dan il-barrani. Imbagħad qallu: mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-Kelma tal-Mulej.